F'diskors ieħor isteriku tal-kap nazzjonalista Adrian Delia fil-Gażin Nazzjonalista tal-Imqabba huwa qal li s-surplus finanzjarju li qed jagħmel pajjiżna u biss xi ħaġa li jiftaħar biha l-gvern. Ħalluh il-gvern ħajajjat bis-surplus. Dikjarazzjoni li skont il-Partit Laburista fi stqarrija ma tfisser xejn ħlief li Delia ma jarax l-importanza li pajjiżna jibqa' jdaħħal aktar milli joħroġ kif ilu jagħmel għal dawn l-aħħar 3 snin biex ikun f'pożizzjoni li jressaq budgets pożittivi. Il-Partit Laburista qal li Adrian Delia ma jimpurtax kif il-budget li se jitressaq it-tnejn sejn lill-familji bis-saħħa tas-surplus. Al kontrarju tal-istatistika tal-Eurostat ippubblikata din il-ġimgħa li wrid li 17,000 persuna ħarġu mir-riskju ta' faqar f'pajjiżna, skont Delia dan il-gvern żied il-faqar. Gvern tal-fqir li fl-aqwa żmien kabbar il-faqar daqs qatt ma rajna bħalu. Qabel id-diskors ta' Adrian Delia tkellem id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo li faħħar il-white paper dwar is-suq tal-kera. Qabel xejn fisem anke l-Partit Nazzjonalista nirringrazzja lil kull min ta' semu f'din il-white paper kien hemm fost oħrajn madwar 52 entità illi ħadmu fuq din il-white paper illi hemm ħafna punti minnhom illi huma pożittivi. Minkejja li Bartolo qal li din il-white paper tagħti raġun lil kap nazzjonalista, Adrian Delia għażel li ma jgħid xejn qar minn hekk qal li l-gvern baqa' siket quddiem is-sitwazzjoni tal-housing. Għal-housing m'għandniex soluzzjoni. Ir-risposta tal-gvern hija skit, hija l-insensitività. Dwar ir-reputazzjoni ta' pajjiżna Delia qal li l-Partit Nazzjonalista issa jrid jibda jiddefendi lil pajjiżna b'mod internazzjonali. Madankollu Delia mqax li huma esponenti tal-Partit Nazzjonalista ewlenin fosthom l-Europarlamentari David Casa li tefgħu kemm felħu tajn biex iħammġu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Li nibdew diġà niddefendu għal darb'oħra lil pajjiżna. Irridu mmorru barra minn Malta u nfakru illi f'Malta għaw il-Partit Nazzjonalista. Skont Adrian Delia, il-gvern huwa maqtuħ mir-realtà u qed jonfoq il-flus biex jgħid li pajjiżna huwa fost l-aqwa fl-Ewropa.